Huwa delegat tal-Arċis of għal-Mezzi Komunikazzjoni Soċjali magħna fl-istudio Patri Charles Tabone Dominikan. Charles Tabone, Dominikan, Gazzetta tal-Ġiet Reporter. Illum mhux se nitkellmu dwar ix-xogħol tiegħek fuq qosma oħra fosthom ir-rapport dwar il-faqar forsi jkollna ċans forsi fl-aħħar nirreferu dan ir-rapport. Iktar dwar ix-xogħol tiegħek l-appointment tiegħek bħala delegat. U fix-xogħol mal-medja tal-Knisja. Fiftit klim, x'taħseb għandu jkun ir-rwol tal-medja tal-Knisja? Il-Knisja trid twassal il-messaġġ tagħha, il-messaġġ uman. Il-Knisja trid tgħid lkulħadd isma' għalik hemm xi ħaġa sabiħa. Hemm Alla li jħobbok u jixtieq jagħmellek il-ġil. Allura hu fid-dover tagħha l-Knisja li tfittex kull mezz biex dan il-messaġġ jasal u jasal għand kulħadd b'mod adekwat. Dawn il-mezzi li nafu x'qawwa għandhom, x'influwenza għandhom fuq il-bniedem, il-Knisja ma tistax ma tużhomx, hija obbligata li tużhom u tużhom tajjeb. Ħanuża kelma naqra teknika, tisfruttom mill-aħjar li jisla. U appuntu il-kelma tisfruttom mhux neċessarjament għax il-Knisja tisfrutta n-nies imma. Le għalhekk il-mezzi. Il-mezzi, imma apparti il-ħatra tiegħek kien hemm ukoll il-ħatra ta' persuna. Chairman Executive tal-RTK, per eżempju, tal-Radio tal-Knisja, ċertu Franco Azzopardi, magħruf fil-qasam tal-accountancy jekk misser żball ukoll. Anke tal-kummerċ. U tal-kummerċ. Fil-konsulenza tal-kummerċ. Dan huwa persuna li ċertament il-forti tiegħu il-business. Ġifieri hemm ukoll dan l-element, mhux hekk? Le, ħa ngħidlek. Il-Knisja ma tistax titlef il-flus mill-midja tagħha wkoll. Eħe, naturalment, imma lesta li tinvesti. Li triti illi dak li tinvesti jirrendi. U jirrendi mhux profit fi flus, imma jirrendi filli hija tassigura li l-iskop tagħha permezz tal-medja tilħu. Ejja nħarsu ma lej l-affarijiet konkreti. Il-Knisja għandha radju, Radio RTK. Ma kux qed nagħmlu xi riklama hawnhekk jekk insemmu li għandha Radio RTK, u kif ukoll gazzetta. Gazzetta il-ġens. Anzi għanda Media Center. U għanda Media Center fej kun hemm numru ta' pubblikazzjoni. Il-gazzetta il-ġens hija parti minn dan il-Media Center. Ekku, ekku. Kieku kelli ngħidlek li il-radju kien suċċess tassew suċċess. Imma l-gazzetta ma tantx kien suċċess. Ikun nammetti. Għalfejn da? Għadna qed nanalizzaw. Ġifieri, meta qed ngħidu li l-gazzetta ma tantx kienet suċċess, ma naħsibx f'dak li hija kontenutu preżentazzjoni, ma nafx jekk taqbilx miegħi. Inħalli lek ukoll biex tagħmel dan il-ġudizzju ħatejni. Le suċċess qed nitkellem suċċess. Fiċ-ċirkulazzjoni. Fiċ-ċirkulazzjoni. Fiċ-ċirkulazzjoni eħe, ma kienx suċċess. Jista' ir-raġunijiet għaliex ma nafuhomx qed nippruvaw nanalizzaw. Provajna kull mezz mhux jien ta' qabli provaw kull mezz biex iċ-ċirkulazzjoni ta' din il-gazzetta tikber għax huwa l-interess li tasal f'ħafna djar tan-nies biex il-messaġġ tal-Vanġelu wara kollox dan il-messaġġ huma li qed ngħid jiena. Ma kien ukoll nagħmellek analoġija sempliċi bħall-kwistjoni tal-quddies. Ma' żminijiet il-Knisja permezz tas-saġġorti tagħha sabet metodi kif twassal qudiss iktar interessanti għan-nies. Jista' jkun li din hija l-problema fil-mezzi tax-xandir tal-Knisja? Jista' jkun. Jista' jkun. U allura naħseb jiena fil-fatt qed nitkellmu f'dawn il-linja, l-ewwel ma rridu nagħmlu għax jiena dħalt hemm flimkien ma' Franco Azzopardi bir-referenza li jisma' ejja naraw xi ħaġa biex nirriformaw mhux hekk dawn il-kumpaniji. Ħalli kif qed ngħid jiena il-mezzi li qed iħadmu jisfruttawhom mill-aħjar li jista'
biex nuqli skopta. Ġifieri, l-ewwel marridu nagħmlu huwa dak li fil-kummerċ ukoll jissejjaħ market sell. Ma ċertament l-artikej apparti dak li qed tgħid int li tridu twasslu l-messaġġ tal-Knisja, l-messaġġ tal-Vanġelu. L-artikej ħafna darba tissemma' wkoll talli f'dak li għandu x'għas ma' l-aħbarijiet jew diskussjoni. Diskussjoni hija waħda minn tal-ewwel. Pereżempju hemm il-famuża niftakar tiġini f'moħħi palissa l-famuża ta' qabel il-budget jew ta' wara l-budget. Tawara l-budget. Tawara l-budget dejjem ikun hemm. Għandu serta programmazzjoni u kif ukoll il-Prem-Ministru. Għax jien qed ngħid, u din importanti, jiġifieri l-RTK għalkemm huwa radju li tuża l-Knisja, mhuwiex ir-radju tal-Knisja fis-sens illi il-Maġisteru it-talim li joħroġ mill-head office ħanajtek mill-Vatikan, l-RTK jrid iwasslu, l-RTK jrid iwassal messaġġ u f'dinja pluralista. U f'dinja sekulari, il-messaġġ li b'sar jrid jilbes hija huwa sekulari. Inti konxu mill-fatt li l-kompetizzjoni mhux ġejja biss mill-prodott ma ġejja wkoll mill-fatt li hemm inqas nies interessati biex isimgħu x'għandha tgħid il-Knisja. U fil-fatt il-Knisja m'għandix issemma leħna fi sima. Jiġifieri m'hemmx għalfejn ngħid isma' jiena l-Knisja qed ngħidilkom hekk. Fl-opinjoni tiegħi jien aħna rridu ngħidu aħna għandna dan il-messaġġ. Huwa messaġġ illi japplika għal kulħadd. Illi aħna konvinti minnu li jista' jagħmel ġid il kulħadd. Qed nofruhulek biex tisimgħu. Obbligati li dan il-messaġġ illi bsuħ il-libsa li jiftihom fid-dinja tal-lum. Obbligati irridu nagħmlu sforz biex nagħmlu għal. Ejja ndur fuq mezzi ta' xandir differenti. F'dinja li inkollu qed tinbidel, f'dinja fej l-affarijiet m'għadhomx l-istess. Fej għandek l-internet. L-internet irridu nużawh, ġifieri jien. X'idejat għandek moħħok fuq l-internet? Ejwa, l-internet irridu nużawh, ġifieri jiena diġà bdejt għalkemm effettivament sa nibdu offiċjalment mill-ewwel ta' frar, imma rrid nagħmel naqra groundwork. Mhux hekk u qed nesploraw fil-fatt ġa qabbadt in-nies biex issir riforma tal-portal tad-djoċesi. Ankemmek kiret jingħata dera ġdida, ġifieri mhux li tiftaħ il-portal u tara kif inhu bħalissa neċessarjament l-istatwa ta' San Pawl Arċidjoċesi ta' Malta, dak li kun qed isma' jiena, pereżempju jiena interessani. Jew hekk ikun hemm di, kun hemm xi ħaġa oħra illi tkun tassew sekulari lajka minar dan it-timbru, minar dan it-timbru. Meta tħares lejn. Biex tinteressa li kulħadd. Meta tħares lejn nuża kelma Ingliża il-counterparts tal-Knisja fl-Italja. Fl-Ispanja, fil-Franza. Naħseb hemmhekk joħorġu bidejja differenti. Eżatt, eżatt. Jiena hemmhekk f'dik il-linja rrid nimxi. Ċertament jekk intom għandkom nix jew target audience udjenza li tixtiequ tkellmu huma żgħażagħ. Ma taħsibx li qed tiġġieldu kontra alienazzjoni enormi f'dal-qasam? Ħafna, ħafna. Veru nixtiequ nilħuhom iż-żgħażagħ. Kif tistgħu tkunu binnuża kelma, intu użajt kelma sfruttar, issa nuża kelma li nużaw ħafna fil-medja aħna. Kif tistgħu tkunu iktar sexy biex in-nies iħarsu lejkom? Ħanajdlek, jien għandi esperjenza personali fuq din. U ma żgħażagħ. Illi meta inti tmiss ir-realtà tal-ħajja tagħhom, kulħadd jisimak. Ġifieri jiena ngħidlek missilhom ir-realtà. Il-ħajja li għaddejjem minna, l-problemi li qed iltaqgħu magħhom, l-isfidi li għandhom iż-żgħażagħ ikunu ma' sfidi ta' xogħol, sfidi ta' edukazzjoni, sfidi ta' safar iridu jsifru, sfidi ta' relazzjonijiet illi kultant jibdew relazzjoni u tintemm u jkunu diżappuntanti. L-aħħar 30 sekonda, inti kont ħadd sem f'kien ma' ħadd persuna ra fuq il-faqar f'Malta, it-tema soċjali fil-midja tal-Knisja. Indispensabbli. Indispensabbli. Minn hemm tibda? Għax tmiss il-ħajja tal-bniedem. U il-messaġġ tal-Vanġelu huwa messaġġ li jipprova jtejjeb il-kwalità tal-ħajja fid-dimensjonijiet kollha tagħha. Inkluż dik spiritwali, imma mhux biss dik umana. Għadu xogħol sabuna ringrazzjak tal-ġiet forti.